flissente al messiero o tale bene o tale spirito santo. Amen. Messier, ad is illum, tatina l-grazia nidfa u l-ħar satana fu ibnek mislub alina fu s-salib. F'dan ibnek mislub aħna nduqu kem tħobna missier. U kem tixtieq tferra fil-qalb tagħna l-imħabba tiegħek. Bil-qawwa tal-imsallab nitolbuk kompli tferra fil-qlub tagħna. Id-don tal-Ispirtu Qaddis tiegħek li jdewwaqna il-qawwa tremenda ta' mabtek u jkompli jiftħinna moħħna għall-arfien tal-Iskritturi mazza. Bekk bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mulej nistgħu niggustaw imħabtek, nejxu fija u nruha fl-imġiba u l-emil tagħna. Kompliba il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek aħna u nitolbu kif għallimna ibnek Ġesù mislub għalina. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sama ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Marija wieqfa taħt is-salib ta' Ġesù, itlob għalina fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ekku minn qalbi nsellmilkom illum il-ġimgħa l-kbira lilkom li qed issegwu dawn ir-riflessjonijiet illi qegħdin inqiegħdu fuq il-paġna Facebook tad-Djoċesi ta' Għawdex, tal-Knisja tagħna f'Għawdex. Għal min segwina tafu illi il-bira immeditajna it-talba mdemma ta' Ġesù fil-ġnien tal-Ġetsemani. Dik it-taqbida li Ġesù jagħmel solitudni tal-waħx missier jekk jista' jkun biegħed minni dan il-kalċi, imma mhux li rid jien imma dak li trid int. Hekk propju rajna kif fil-ġnien mdellel bis-siġar tas-serbuċ fil-qalba tal-lejl su jibda b'dak l-atta ubidjenza perfetta lejn il-missier li kellha twasslu illum il-ġimgħa l-kbira fuq is-salib biex ikun moti għalina. Hekk rajna kif San Mark fil-Vanġelu tiegħu il-bieraħ fil-Ġetsemani dewwaqna is-solitudni tremenda ta' Ġesù. E kullum l-istess San Mark aħna nimmeditaw fuq is-silta tal-Vanġelu li biha jirrakkonta il-passjoni u l-mewt ta' Ġesù, jurina li Ġesù jgħix abbandun trement wa s-sagrifiċċju tiegħu hija din it-tbatija tal-bnedmin kollha u tiegħu li tiġi offruta lill-Missier għas-salvazzjoni dan. Ekku anki llum nixtieq li niftħu l-Vanġelu skont San Mark, nixtieq li niftħu għal min għandu l-Iskrittura quddiemu l-kapitlu 15 tal-Vanġelu ta' Marku u naqraw flimkien biex imbagħad nimmeditawha il-vrus mill-vers 20 sal-vers 41. Isimgħu ir-rakkont ta' Marku. U ħadduh il-barra biex isalbuh. Kien għaddej wieħed xmun minn Ċireni. Missier Xandru u Rufu ġej lura mir-raba. U ġaluh jerfalu s-salib. U wasluh f'post jismu Golgota li jfisser post il-qorrija. U tawh jixrob imbit
imħallat bil-mirra, immu marieċ jihu minnu. Imbazza l-boħ u qasmu ħwejġu bejnietom billi tellawhom bix-xorti ħalli kull wieħed jieħu jibissu. Kienet it-tielet sija x'in sal-boħ, il-kidba li tur il-ħtija tal-kundanna tiegħu kienet tgħidlek is-sultan tal-Lut. Dawk li kienu għaddejjin dew jgħidruh iċaqilqu rashom u jgħidu. Aj palik, int li tħott it-tempju u tfittex terġa' tibnih fi tliet ijiem. Inżel minn fuq is-salib u salva lilek innifsek. Hekk ukoll il-qassisin il-kbar dew jiddieħku bih bejnietom u mal-kittiba u jgħidu salva oħrajn lilu nnifsu ma jistax isalva. Ħajjinżel issa l-Messija. Is-sultan ta' Israel minn fuq is-salib biex aħna naraw u nemnu. U dawk li kienu msalbin miegħu bdew imaqdruh huma wkoll. X'in saret is-sitt sija? Fuq id-dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disa' sija. U fid-disa sija Ġesu għajjar bleħen qawwi, Eloj, Eloj, lema sabaqtani, li jfisser Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Xi wħud minn dawk li kien hemm kif semgħu qalu ara qiegħed isejjaħ lil Elija. U mar wieħed jiġri ixxappa b'sponża bl-inbit qares waħħala ftar ta' qasba u taħ jixrob fil-waqt li qal stennew ħa naraw jiġix Elija jniżlu. Ma Ġesu għajja tajta kbira u rat ruħu. U l-purtira tas-santwarju ċartet fi tnejn minn fuq s'isfel. Iċ-ċenturjun li kien wieqaf bis-switu meta raħ jgħajja tu jmutek qal dan il-bniedem kien tassew binħalqa. Kien hemm ukoll xi nisa jħarsu mill-bogħod. Fosthom Marija ta' Magdala, Marija omm Ġagbu iż-żejr u Ġose u Salomi. Dawn meta Ġesu kien fil-Galilija kienu jmorru miegħu u jaqduh. U kien hemm ukoll bosta oħrajn li kienu telgħu Ġerusalemm miegħu. Ekku dan huwa r-rakkont ta' San Mark. Forsi meta nqabbluh mar-rakkonti l-oħra tal-Vanġeli tal-Passjoni, Matteo, Luqa u anki San Ġwan, nindunaw kemm San Mark jagħtina l-essenzjal tar-rakkont tal-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. Jagħtina ftit dettalji, imma biżejjed dettalji biex nifhmu s-sofferenza tremenda li jgħaddi minnha Ġesu sakemm jgħajjad l-aħħar karba għajta ta' ħajtu u jrot ruħu lill-Alla il-Missier. San Mark isemmi diversi personaġġi, per eżempju, jekk indunajtu fil-bidu tal-rakkont li qrajna, l-ewwel ma jsemmi u għaxmun minn Ġireni, li kien missier Xandru Rufu ġejlura mir-raba u ġanuh jerfalu is-salib. Dan xmun kien Ludi, kien minn Ġireni, Ċirenajka Ċireni, il-belta Ċireni fil-Libja, kienet belti li fija kien hemm komunità ta' Lut, jista' jkun li xmun ġi għall-festa tal-Għid jew inkella kien emigra minn Ċireni mill-Libja għal Ġerusalemm. U x'inhu s-suldati Rumani li kellhom kull dritt jagħmluh dan iġaluh iġor is-salib ta' Ġesu. Interessanti għaliex hawnhekk San Mark jagħtina biċċa dettalji jgħid kien missier Xandru
u rufu jista' jkun li dawnu li jidu mbagħad saru minn Sara u fil-fatt jissemmew jekk minn is-sejjer żball flittra li Pawlu jikteb lir-Rumani. Ġaluh iġor is-salib, Ġesu kien sfinit wara il-flagellazzjoni tal-waħx illi kien irċieva. Kien hemm il-biża' illi Ġesu jmut qabel ma jsalbuh u propju għalhekk illi Rumani ġalu li xmur minn ċireni iġor is-salib. Ekku f'moħħi qed jiġi il-film The Passion of the Christ illi interessanti jġib li xmur il-ċireni li kontra qalbu jibda l-mixja ma' Ġesu lejn il-Kalvarju jġorru s-salib imma jidher anki jekk dan huwa film imma huwa veru simili ħafna jidher li xmur minn ċirena rib Ġesu minn qalb li rrifjutat iġor is-salib. Ekku, issir qalb li mbagħad ċertu mħabba u ġenerożità iġor is-salib ta' Ġesu sa fuq l-olja tal-Kalvarju. Fuq l-olja tal-Golgota, jgħid San Mark, f'post jismu Golgota illi jfisser il-qorrija. Aħna nafu storikament Ġesu jiġi mislub barra l-ħitan tal-Belt, ovvjament mhux bogħod mit-triq prinċipali kienet tieħu għall-Belt. Intom tafu li min kien jiġi msallab kien jiġi maqtul dan it-tip ta' pina kapitali għax ma kienx ċittadin Ruman, imma wkoll ammanki wkoll biex il-mewta tiegħu tkun spettaklu. Ovvjament spettaklu li jwaħħax u jbeżżha n-nies biex joqogħdu f'posthom. Ekku, Ġesu jiġi msallab barra l-ħitan tal-Belt, storikament u arkeoloġikament illum nistgħu ngħidu. Jiġi msallab fuq biċċa blata illi ma ġietx maqtuha madwaru kien hemm barriera ċkejkna fejn jaqtaw il-ġebel, din kienet blata mhux tajba biex tinqata u fuqha kienu jsalbu il dawk li kellhom jgħaddu mill-pina ta' mill-pina kapitali tas-salib. Bil-kelma tas-salmista nistgħu ngħidu li l-gol Golgota hija l-ġebla li warbu l-bennejja. Imma minħabba s-salib ta' Ġesu, s-salib tal-fidwa, issir il-ġebla tax-xewka. Ekku, bħalma kienu jagħmlu s-soltu li l-Ġesu riduh jixrob xi bid imħallab bil-mirra. Dan kienu jagħtuhulhom biex bħal speċi jiddragjawhom lil dawk li kienu se jiġu misluba biex iħossu inqas l-ġieħ. Ġesu jirrifjuta u ma riex jieħu minnu. Ġesu jidħol għall-passjoni, għad-batija tal-passjoni brida sħiħa. Ċertament li ma riex jiġi id-dragjat, ma riex jiex sal-aħħar qatra id-batija tas-salib. U sal-boħ, smajna l-San Mark jgħidilna, qasmu ħwejġu bejnietom billi tellawhom bix-xorti kienet it-tielet sija, jiġifieri kienet id-disa ta' filgħodu xi nsalbuh għalmehru skont ir-rakkont ta' San Mark. Illi jsemmu wkoll il-kitba tal-kundanna. Is-sultan tal-lut ovvjament hija kitba illi uriet il-kundanna b'ċertu mod ridet tgħaddi biż-żmien lil dan Ġesu li jiġi akkużat li kien qed jgħid li huwa s-sultan tal-lut. Kitba biex tgħaddih biż-żmien, imma li l-ewwel insara fehmu li kienet kitba li fil-fatt kienet qiegħda tisqar il-verità. Ġesu kien is-sultan tal-lut u mhux biss tal-lut, imma tal-bnedmin kollha li bħal ċenturjun pagan taħt is-salib kellhom jaraw f'Ġesu mislub li ben tagħna, dan huwa tassew li ben tagħna. Ir-reazzjoni tan-nies smerrija, solitudni kbira, Ġesu jilqa l-istmerrija ta' dawk kollha li kienu qrib.
Dawk li kienu għaddejjin bdew jajruħ iċa il-qu rasom u jgħidu għajb għalik int li tħott it-tempju u tfittex terġa' tibnih fit-tliet ijiem. Inżel minn fuq is-salib u salva lilek innifsek. Daqs li kieku qed jgħidu lil Ġesu jekk int kapaċi jinżel minn hemm x'tiswa din it-tbatija tiegħek. X'tiswa din it-tbatija tiegħek. Araw illi propju f'dan it-tajjir u dak li kellu jiġi kemm il-qassisin il-kbar u l-kittieba u anki ż-żewġ ħallilin skont il-Vanġelu ta' San Mark huma kollha eku tat-tiġrib li x-xitan kien ġarrab lil Ġesu bih fid-deżert. Sir Messija skont qalbek. Uri l-qawwa tiegħek b'mod straordinarju. Ħallik mill-umiljazzjoni u l-istmerrija tas-salib imma Ġesu jaċċetta dak li Alla ried minnu li joffri ġismu, li joffri ħajtu sal-aħħar qatra ta' demmu għall-fidwa tal-bnedmin, għalina, għall-imħabba tagħna. Dew jiddieħku bih il-qassisin il-kbar u l-kittieba l-elit reliġjuż. Huma kienu dawk li l-aktar kellhom qalbhom jibsa, huma li l-aktar kienu qrib l-Iskritturi, qrib Alla fis-servizz tat-tempju, huma li kienu suppost il-mexxejja reliġjużi tal-poplu, huma l-aktar li jiddieħku bih. Salva oħrajn li lu nnifsu ma jistax isalva, ħajjinżel il-Messija. Is-Sultan ta' Iżrael minn fuq is-salib biex aħna naraw u nemnu, biex jaraw u nemnu. Għadina sinjal li jint il-Messija kemm il-darba kienu qalu ilu. U l-ikbar sinjal li kien Ġesu innifsu mibgħod mal-Missier ma kienux kapaċi jimħuh u jemnu fi. Anki fit-tbatija tista' tistmer lilli msallab. Iż-żewġ ħallinin jgħidilna San Mark u dawk li kienu msallbin miegħu bdew imaqdruh huma wkoll. Huma dawk li għaddu mit-tbatija ma jifhmux is-sens ta' tbatija. U jsibu l-qawwa l-għardir li maqdru anki it-tbatija tal-libentalla mislub bejn sama u art. Fis-sizzija ta' qadalma fuq il-pajjiż kollu sa tlieta, mill-nofsinhar sa tlieta. Jisu bħal donnu anki l-ħolqien jidħol fid-dram tal-passjoni. Anki l-ħolqien kif kellu jikteb Pawlu ħafna snin wara. Jitnijed bluġieħ tal-ħlas sakemm tidher fil-milja tagħha il-manifestazzjoni tal-ulijiet tagħha, il-ħolqien jiddalla f'dak il-mument. U toħroġ għajta bil-fond tal-qalb ta' Ġesu, Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Forsi hawn min jistaġeb. Li Ġesu permess tas-Salm 22 joħroġ din il-karba tal-biża mill-qalb tiegħu. Kif Ġesu jokrob li Alla abbandunah. Iva. Ġesu fuq is-salib jitabba bid-dnubiet kollha tagħna, bil-mard kollu tal-bnedmin. Immaġinaw it-toqol tas-salib, immaġinaw it-toqol tat-tbatija. U aħna xi kultant id-dnub tagħna qisu jittormentana u jitaqqanna, immaġinaw Ġesu illi f'ġismu mislub qed iġorr it-torment, it-toqol, il-ħtija, il-mard
tal-ispirtu, tal-ruħ, tal-ġisem, tal-bnedmin kollha minn Adam sal-aħħar bniedem li għad irid jitwieled. Immaġinaw it-toqol. Anzi, Ġesu jġorr anki l-għar forma ta' sofferenza li għaddi minna l-bniedem. U għata meta l-bniedem iħossu abbandunat mhux biss mill-bnedmin bħalma kien qed jgħix Ġesu f'dan il-moment. Imma meta jħossu abbandunat saħansitra minn Alla stess, Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. U Ġesu jirrifjuta l-imbitqares biex l-aħħar nifsijiet ikunu imdamdumin, iddragjati. Ġesu jmut minn qalbu. Imma Ġesu ħajjat għajta kbira u rat ruħu. U l-purtira tas-santwarju iċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. U proprju quddiem l-imsallab abbandunat mid-dixxibli tiegħu, abbandunat minn dawk li mxew warajh. Mismer minn daw kollha li kienu preżenti fuq il-Kalvarju, ekku għandna ċenturjun pagan li ħares żejn imsallam u jisqar fidi kbira dan il-bniedem kien tassew bin Alla. Ekku San Marki għala r-rakkont tal-passjoni din il-professjoni ta' fidi li toħroġ mill-qalb tal-ċenturjun u jfakkarna fil-preżenza femminili fuq il-Kalvarju. Kien hemm ukoll xi nisa jħarsu mill-bogħod fosthom Marija ta' Magdala, Marija um Ġagbu, iż-żejr u Ġosè u Salomi. Dawn meta Ġesu kien fil-Galilija kienu jmorru miegħu u jaqduh. U kien hemm ukoll bosta oħrajn li kienu telgħu Ġerusalemm miegħu. Ekku, San Marki fakkarna mhux biss din il-preżenza femminili, ma fil-preżenza ta' ħafna dixxibli li kontrarjament għall-apostli ma ħarbux fil-moment tal-prova, imma baqgħu ħarsu mill-bogħod lejn l-imsallab. Tolqotni ħafna propju dan l-element li San Marki preżentanna fir-rakkont tal-passjoni. Ġesu abbandunat minn kulħadd. Abbandunat minn daw kollha li kienu qrib tiegħu, abbandunat iħossu abbandunat anki saħansitra minn Alla. Edna jġor fuqu l-għar forma ta' sofferenza li l-bniedem jgħaddi minna meta jħossu saħansitra abbandunat minn Alla. Ekku, ovvjament Ġesu jerħi lilu nnifsu f'idejn il-Missier. Dak is-sens ta' abbandun li tant huwa spikkat dan ir-rakkont. Jekk Ġesu baqa' jitlob is-Salm 22 jinbidel fatt ta' fiduċa f'Alla l-Missier u aħna nemmnu fid-dawl tal-Vanġeli l-oħra. Ġesu jintraħa kompletament fl-aħħar nies ta' ħajtu fih dan il-Missier. Missier fidejk jien nerħi ruħi. Ejjew nikkontemplaw is-salib ta' Ġesu. Il-messaġġ tar-Randan fil-bidu tar-Randan il-Papa Franġisku kien ħeġġiġna biex inżommu ħarsitna dejjem fuq l-imsallab. Ejjew inħarsu lejn Ġesu li jitabba bid-dnubietna bil-mar tagħna. Ta' Ġesu li jintraħa kompletament f'idejn il-Missier biex iħabbibna miegħu. Ejjew inħarsu leh mod partikulari l-lum. Ejjew niggustaw fl-imsallab l-ikbar u l-isbaħ espressjoni tal-imħabba ta' Missier. U meta fil-momenti ta' abbandun, fil-momenti ta' solitudni,
fil momenti ta' pis u inkwiet, fil momenti ta' ansjetà, e jew nibqgħu nitħeġġu b'din it-tħeġġiġa tal-Papa, e jew nibqgħu inħarsu lejn Kristu msanna, e jew nibqgħu nemnu illi fil-kurċifiss, fil-mulej li jingħata għalija illum issa minkejja kull ċirkustanza diffiċli, minkejja t-toqol tal-Mart, Alla iħobni fl-imsanna. Alla li janqas lill-Ibnu stess maħfira kif jgħid Pawlu lill-Rumani, imma taħ għalina il-kol. Ejju niftakru f'daw kollha f'dawk ħutna li f'dawn il-mumenti jibsa fid-dinja kollha. Qed tuħossu mhux biss is-solitudni ma' sens ta' abbandun li diġà ġar Ġesu u s-salib tiegħu. Ejjew f'isimhom u magħhom ngħidu missier fidejk aħna nerħu rwieħna. Ejjew inħarsu lejn imsallab. U ma Pawlu nisqarru illi fil-kuljum tal-ħajja tagħna, momenti ta' farħ, imma anki fil-momenti ta' nikhet u ibsa, fil-momenti meta aħna b'saħħitna, imma anki fil-momenti li nġorru il-mard u t-toqol tal-ħajja, ejjew ma Pawlu nisqarru illum aħna u nħarsu lejn imsallab, aħna ngħixu bil-fidi fl-ibentalla illi ħabna u tarruħu għalina. Nadurawk, o Ġesu, unberkuk, għax bis-salib imqaddis tiegħek, inti fdejtna.